L-għodwa tajba lil kulħadd. Illum 5 Ottubru 2025 nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Arċipretali ta' San Lawrenz minn ġewwa l-Birgu. Il-bieraħ u llum il-Knisja Kattolika qed tiċċelebra l-Ġublew tat-tama għall-migranti u llum qed tfakkar il-111 jum dinji għall-migranti u r-refuġjati. F'Malta, il-Kummissjoni Migranti din is-sena qed tfakkar il-75 anniversarju mit-twaqqif tagħha. Oriġinarjament twaqqfet fi ħdan l-Azzjoni Kattolika fil-ħamsinijiet bil-isem ta' Kummissjoni Emigranti fl-eqqel tal-immigrazzjoni tal-Maltin lejn pajjiżi oħra. L-għan ewlieni kien li tagħti servizz spiritwali u soċjali lill-emigranti u qrabathom f'Malta. Fis-snin 70 ir-rwol tal-Kummissjoni beda jitwessa meta bdiet toffri għajnuna lil xi immigranti li bdew ġejjin f'pajjiżna. Aktar riċenti, jiġifieri fl-2022, l-isem ġie mibdul għal Kummissjoni Migranti sabiex tirrifletti l-bidla tar-realtà tal-lum. Il-quddiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna jikkonċelebraw l-Arċipriet Dunkarm Busuttil, Dun John Avellino, il-membri tal-kapitlu kif ukoll id-Djaknu Ġeżmon Xkembri li huwa d-Direttur tal-Kummissjoni Migranti fid-Djoċesi ta' Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi magħkom. Qed nieħu pjaċir li bdejna din l-iskeda ġdida
Nirringrazzja ħafna l-PBS ta' din l-inizjattiva. Mill-Birgu, waħda mill-iżjed parroċċi antiki f'Malta Għawdex. Hawnhekk f'daw l-inħawi sa mill-eqdem żminijiet konna nagħmlu l-quddies aħna l-Maltin. U hekk aħna inġbarna wkoll f'dan jum il-mulej biex il-mulej ngħidulu grazzi nsellem mod speċjali lit-tfal tal-Birgu li se jieħdu sehem ukoll f'din il-quddiesa b'mod speċjali. San George Preka għallimna din it-talba qasira sabiħa. Ħanajduha flimkien. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Nerġgħu ngħiduha flimkien. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna l-lubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitħol. Gloria l-Alla, filoli ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadoraw, natwiġi, irrodulek ħajla l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missir li tista' kollox, mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missir. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq l-yemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek Lord mal-Ispiritu Santu bil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna ħnina tiegħek, ħalli taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ħabakuk. Mulej, kemm se ddum nokrob għall-għajnuna u int ma tismax, jew ngħid vjolenza u int ma ssalvax. Għaliex turini l-ħażen u inti toqgħod ħares lejn il-ħtija. Qudiemi qerda u vjolenza, hemm it-tilwim u l-ġlied dejjem jiżdied. Imbagħad il-mulej wieġeb għalli, ikteb id-dera u nqoxha fuq tavlozzi. Hekk li jkun jista' jħaffef min jaqraħħa, għax id-dera ssieħ meta jkun waqt tagħha. Tistenna sa mat-tem u ma twaqqarrax. Jekk jgħaddu ma tasal, int stennija għax tiġi żgur. Ma tiddawwarx ma tasal. Araħ jinfena minn mhux ruħu sewwa, iżda l-ġust jgħix bil-fedeltà tiegħu. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajl l-Alla. Isimgħu leħen il-mulej u tebsux qalbkom. Flimkien, isimgħu leħen il-mulej u la tebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru blena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersu qudiemu bana tarat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Flimkien, isimgħu leħen il-mulej u la tebsux qalbkom. Ejjew nqimuh u ninxteħtu qudiemu, għarkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġġ tiegħu. Flimkien, isimgħu leħen il-mulej u la tebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la tebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa, fid-deżert, meta ġarbuni u tantawni missirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Flimkien, isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, infakrek biex tqajjem fik id-don ta' Alla li jinsab fik bit-tqejjid ta' idejja.
Għax Alla ma tanix spiritu ta' biża', imma spiritu ta' qawwa, ta' mħabba u ta' rażal. Ma tistħi xejn minħabba fix-xhieda l sidna, anqas minħabba fija, priġunieri tiegħu, imma qsam miegħi t-tbatija l-Evanġelju u għafda fil-qawwa ta' Alla. Żomm quddiem għajnejh l-eżempju tat-tagħlim sħiħ li smajt minn għandi, fil-fidi u fl-imħabba li huma fi Kristu Ġesu. Ħares bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu li jammar fina t-teżor sabiħ li kint fdat fidejk. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lil Alla. Din il-kelma tal-Evanġelju li kien imxandar lilkom. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San-Luqa. F'dak iż-żmien l-apostli qalu l-mulej kattar fina l-fidi u ġibhom il-mulej. Kieku kellkom fidi mqardaq żerrija tal-mustarda, kontu tgħidu l din is-siġra tat-tut inqala u mut ħawel fil-baħar u hi kienet tisma' minnkom. Wieħed minnkom ikollu għaddej qiegħed jaħrad jew jira. Meta jidħol mill-alqax se jgħidlu ejja Isa oqgħod għall-ikel jew lesti li x'niekol, ilbes il-fardal u nawilli sa ma niekol u nixrob jien, u mbagħad tiekol u tixrob int. Jaqgħu se jrodlu ħajr il-qaddej tal-li jkun għamel li ordnalu, hekk ukoll intom, meta tagħmlu kull ma tkunu ordnati jgħidu aħna qaddejja li ma niswew għal xejn, għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Din il-kelma tal-mulej. L-ewwel talba li l-apostli jagħmlu fil-Vanġelu tal-lum tkun ukoll it-talba tiegħi u tiegħek. X'jgħidulu lil Ġesu l-apostli ħbieb tiegħu? X'jitolbuh? Ma jitolbux ħafna flus. Kieku intom titolbuh forsi ħafna toys, ma nafx jien jew games. Jgħidulu kattar fina il-fidi. Imma tixi tfisser din it-talba. X'inhi l-fidi li l-apostli jixtiequ li tikber fihom? L-ewwel biex ikollok il-fidi
trid taraf li hemm xi ħadd iħobbok ħafna. Għaliex il-fidi tibda milli jiena naraf li Alla jħobbni u meta naraf li Alla jħobbni jiena nafdaħ, nobdih u nħobbu. Jekk jiena Alla għalija ma jfisser xejn, ma jistax ikolli l-fidi. Il-fidi tibda billi jiena nifhem li jiena persuna jien min jien kif jien, li Alla jħobbni ħafna. Ftakruha din. Meta qabel torqod tkun tixtieq lil Alla tkellmu, għajdlu jiena għajt ismek, naf li tħobbni, jiena nħobbok ukoll. Jiena nħobbok ukoll, dik hija l-fidi. Li inti tirrispondi b'imħabba għall-imħabba li Alla għandu għalik. U allura l-apostli huma jitolbu Ġesu biex ikattar fihom il-fidi qed jifhmu li dan huwa don sabiħ li jixtiequ ikollhom iżjed minnu, m'għandhom bżonn jitolbuh mill-mulej, akattar fina l-fidi. Kabbar fina l-għarfien ta' kemm tħobbna, għatina l-qawwa nħobbuk lura. Mingħajr ma nippretendu ħafna medalji u ħafna onuri. Ġesu mal-ewwel jallimna li għalkemm aħna se nħobbuh għax iħobbna ħafna, m'għandniex għalfejn nippretendu li dak li nagħmlu se nagħmluh għal ftaħir tan-nies jew għall-unuri ta' din id-dinja. Għallimna ngħidu aħna minna dak li kellna nagħmlu. Anzi, il-Vanġelu jispiċċa bi frażi qawwija, il-qaddejja jgħidu aħna qaddejja ma niswewa xejn, għamilna dak li kellna nagħmlu. Issa mhux veru ma jiswew għal xejn, għaliex huma importanti biex jaqdu lis-sit biex id-dinja tkun aħjar. Imma jgħidu għamilna dak li kellna nagħmlu u dak għalina diġà ħlas. Jiena nieħu pjaċir niftakar eżist tfal fil-ġenituri tagħkom. Il-ġenituri tagħkom iħobbukom mhux għax se tgħidulhom grazzi. Ġabukom fid-dinja jew min jieħu ħsiebkom qed jieħu ħsiebkom, imma mhux qed jippretendi l-grazzi. Meta ngħidu grazzi imma tkun ħaġa sabiħa ħafna. Imma min qed jagħmel il-ġid ikollu ħafna paċi fil-qalb tiegħu jekk ma jippretendi xejn lura, għax l-imħabba hija l-ħlas tagħha nifisha. Jiena kultant niltaqa' ma' ġenituri jiffirħu għax it-tfal tagħhom marru tajjeb fl-eżamijiet. Jew meta tikbru kalla jrid nawguralkom tiggradwaw. Immaġina il-ġenituri tagħkom jew min jieħu ħsiebkom kemm se jkunu ferħanin bikom u kburin. Jibda jgħidu l-kulħadd isma' it-tifla gradwata, it-tifel ħa degree, ma kulħadd jgħidu, anke jkun hemm xi turisti jgħidulu bil-Malti wol ma fehm xejn. Tant ikunu ferħanin. U għalihom dak il-mument jinsew is-sagrifiċċji kollha li jkunu għamlu. Imbasta raw il-uliedhom ferħanin, kontenti, mixjin il-qudiem. Għamlu dak li kellhom jagħmlu. U tant nies oħra milux kellna din it-traġedja ta' 4 minna li waqt li kienu barra minn Malta għad-divertiment sabiħ tagħhom sfaw fi traġedja u mietu.
Laqatni ħafna r-rakkont tas-salvataġġ tal-fdalijiet tagħhom għax xi ħasra ma setgħux jiġu salvati. U kien hemm wieħed barrani, il-post kien il-Kroazja kif tafu, li jagħmel minn kollox biex jipprova jara jista' xi salvhom. Għamel dak li kellu jagħmel. Imma r-rakkonti juru kemm għamlu bil-qalb, kemm il-darba niżel fil-baħar u reġa' tela jieħu nifsu jerġa' jinżel biex jipprova jgħin il-dawn ħutna Maltin li kienu barra minn Malta, mhux Malti hu, Kroat. X'aktarx nisrani bħalna, imma dik mhux importanti, għax ma nafux minnu eżatt. Imma impressjonatni dil ħaġa tant anke fostna. Ħanet ngħidu xi ħadd mill-Kroazja, anke fostna. Tant nies mod speċjali dawk li qegħdin fis-servizzi ta' sikurezza tal-pajjiż li jaqdu lill-pajjiż. Mhux kollha jkunu għal ġieħ il-Repubblika daw fit-13 ta' Diċembru la għandhom isem waqas kull jum kultant. Imma is-servizz li jagħtu jagħmluh bil-qalb. U għalihom dik hija xi ħaġa li timlilhom qalbhom. Mela żewġ affarijiet illum tfal. Jekk trid li jkollok il-fidi, għaraf li Alla jħobbok. U meta tinduna li Alla jħobbok, ikun iżjed faċli tafdaħ, tobdih u tħobbu. It-tieni dak li għandek tagħmlu anke fl-istudju tgħidli jiena issa bdejna l-iskola u rrid noqgħod attenta jew noqgħod attent mhux tibni se nagħmel meta mmur id-dar kemm se nilgħab games, issa jkollna l-homework, mhux hekk. Kollox f'ħinu. Mhux hekk jgħidulkom il-ġenituri min jħossibkom, kollox f'ħinu. Issa ħin li tagħmel homework u mbagħad ħin li tiekol anke il-vegetables, anke l-ħaxix ukoll, walli ma nħobbux. U mbagħad inkunu ma' sħabna. Kollox f'ħinu, kollox f'ħinu. Aħna nibdew din is-sena flimkien fl-iskola, ftakruha din. Kollox huwa importanti, kollox f'ħinu. U l-mulej jimlikom bil-paċi u l-ferħ tiegħu. Sa nqumu bil-wifqa biex nistqarru aħna ngħidu il-fidi tagħna u tajdu li dan hemm ħafna kliem fiha din l-istqarrija tal-fidi. Dan huwa dan li nemmnu aħna, imma nemmnuh għax arafna li Alla jħobbna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħid fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejju irrisqu t-talb tagħna quddiem il-mulej u f'dan ix-xahar tar-Rużarju nitolbu l-interċessjoni tal-Verġni Marija.
dinja mqazza tiegħek, il-Papa, l-isqfijiet u s-saċerdoti tagħna sabiex ikunu dejjem mera ta' qdusija u mezz ta' għaqda fil-Knisja tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li jisimgħu s-sejħa tiegħek biex jimxu warajk. Għatihom il-kuraġġ biex iwettqu tajjeb il-vokazzjoni tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-bnedmin li qed jibżu jgħixu ġo pajjiżhom imħabba l-vjolenza u l-ħażin ta' madwarhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-familji tagħna biex ma jonqsuhom il-ħadd, il-ferħ u l-għaqda għal ta' bejniethom u bekk irawmu fina l-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mejtin kollha speċjalment dawk l-iktar li m'għandhomx min niftakar fihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Tolbu ħuti biex il-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerti għas-sagrifiċċju mwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misseri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Inħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet.
Sawart il-bniedem skont ix-xbieħa tiegħek u qedtu fuq l-leġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejja kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-emejja l-kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismejtu l-art biblija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawijiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawijiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbu b'dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs radlek il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbuk tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Lawrenz u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu talba li għallimna Ġesu il-Missierna, ngħidu flimkien, Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, li kulli trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna għal ma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebon li nagħtihak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għatti l-Apostli tiegħek
inħalilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li intrid fiha, int li taħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li sintqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet ta' dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux li tidħol ta' tisaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
nitolbu. Ħatina u Alla li tista' kollox li s-sagrament li bih tqarbilna jkun l-ikel u x-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja lill-Arċipriet il-Fader John, anke li djaknu Fader Jesmon tas-servizz tagħhom u insellem mod speċjali lilkom tfal u anke il-ġenituri tagħkom u kull min jieħu ħsiebkom. Grazzi ħafna tal-preżenza sabiħa tagħkom. Il-mulej magħkom. Ikun imbirek isem il-mulej, minn issa l-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. You make the world spin round, you make the sun shine down, the big blue sky, the stars at night, all for me. You make the mountains tall, you make the raindrops fall, the cotton clouds, the thunder loud, all for me. That's the reason why I sing. Grazzi tal-li naqattu magħna l din il-quddiesa mill-Knisja Arċipretali ta' San Lawrenz ġewwa l-Birgu. Fil-jum dinja l-migranti u refuġjati, jum li fih il-Papa Ljun sejħilhom messaġġiera tat-tama f'dinja mdallma mill-gwerra u l-inġustizzja. Nitolbu lil mulej sabiex jagħtina l-grazzja li ngħinu lill-migranti japprezzaw id-dinjità tagħhom. Għax hekk biss inkunu nistgħu naqsmu l-fidi tagħna magħhom propju fil-komunitajiet fejn jgħixu. Amen. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.